صبيغة حية لمحبة لا لها أغنة أنجيك يا مدورنا وخيادي يا Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti, nġbarna hawnhekk biex nitaqgħu ma' Ġesu, nitaqgħu ma' Ġesu fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija, f'dan is-sakrament kbir tal-Ewkaristija. Għalhekk biex nippreparaw ruħna kif jixraq għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li l-lum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Ġużepp u Nazina Kassar ejjew nitolbu maħfra lil Alla billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra ta' xi noqqasijiet żgħar li strajna għamilna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina semm il-ġdid tas-sema. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-profet Eżekiel. Dan jgħid il-mulej. Intom tgħidu, mhix sewwa l-inġiba tal-mulej. Issa jisimgħu dar Iżrael. Forsi l-inġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-inġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura midnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jsalva ruħu. Għax hu jkun intebaħ u reġa' lura mid-nubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej irroddu ħaj lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Ngħidu flimkien ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi.
għalik nixxenna il-jum kollu ngħidu flimkien ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u fit-tjiba tiegħek mulej. Għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u fid-nubiet ta' Żużiti, int tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tjiba tiegħek ngħidu flimkien ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu ngħidu flimkien ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispiritu, jekk hemm xi ħnina u modrija, kunu fema waħda u mlewni bil-ferħ, ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn bikka ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu u li għad li kellu n-natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa n-natura ta' il-sir. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u fqieħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għal kubtejhom u kull irsien jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għal glorja ta' Alla il-Missier. Il-kelma tal-mulej. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjukh tal-poplu: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Resaq fuq il-kbejru qallu: Ibni, illum mur aħdem l-għalqa tad-dwieli. U dak qallu marriġ. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq ieħor qallu l-istess. Arani sejjer sidi qallu dan u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif ried il-missier? L-ewwel wieħed wiġbuh. U qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq deħlin qabilkom fis-saldna ta' Alla. Għax Ġewanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom ma emmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fehma tagħkom u ma emmintux. Il-kelma tal-mulej.
il-Vanġelu tal-lum fejn ħafna wieħed jifhem, kull Vanġelu insomma aħna għax hija l-kelma tagħna. U l-Vanġelu tal-lum ikellimna dwar familja. Nistgħu nimmaġinawha familja, kwalunkwe familja li nsibu fis-soċjetà tagħna. Ta' missier li kellu żewġ ulied u jibgħathom jaħdmu fl-għalqa tad-dwieli. Lill-kbir jgħidlu mur aħdem fl-għalqa u dan jgħidlu kien spiritu pront, almenu kien sinċir. Għax Ġesu kif ħanaraw toġbu s-sinċerità l-ar ħaġa fid-dinja li tkun faċċol. Għallu marrejġ ta' m'għandix aptit. U liħor għallu sissi sinjore mmur ta' ma tafx li mmur. Sa hawnhekk Ġesu ma kellux għalfejn jagħmel il-mistoqsija min minnhom għamel ir-rieda ta' missieru. Għax fuq il-kelma, għax l-importanti mhux li ngħidu bil-kliem, li nagħmlu bil-fatti. U Ġesu għandu il-paċenzja li jistenna il-konverżjoni tagħna. Dawn iż-żewġ ulied it-tnejn naraw li jenna nfusna fihom. Però l-ewwel wieħed kien sinċir u m'hemmx isbaħ mis-sinċerità. U t-tieni wieħed laqallu iva mmur kien ġajja f'qalbu illi mhux sejjer. U din hija d-differenza. Mhux li nidneb imma li nkun bniedem ta' wiġb ieħor. L-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel. Mhux bil-paroli. Il-fidi tagħna mhix xi ħaġa biss bil-kliem. U hawnhekk niġi għall-ewwel punt. Mhux billi niġi l-Knisja, jien l-ewwel wieħed mhux billi niġi inqaddes u nippriedka, jien dak li qed nippriedka dak li qed ngħix fl-Ewkaristija qiegħed ngħixu x'in noħroġ minn dak il-bib il-barra. Jew qed nagħmel bħal dan it-tifel il-kbir, it-tieni wieħed li qallu immur bil-paroli. Imbagħad x'in noħorġu minn dak il-bieb nagħmlu li rridu. Ma nibqgħux insara. U din hija l-marda kbira tagħna l-insara ta' u kultant tiegħi wkoll. U din irridu niffaċċawha, ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Jien ma nistax noħroġ hemm barra, nittratta l dawk ta' madwari ħażin, nittratta l-ħaddiema ta' taħti b'nuqqas ta' rispett, nabbuża fil-familja bil-kliem, bl-għajjat. Tgħid li fader mhux kulħadd jiżbalja, iva niżbaljaw. Imma mhux li niżbaljaw, qegħdin nagħmlu sforz għax inkella r-reliġjon tagħna x'saret. Saret si, sinjore, niġi l-qudiesa tal-ħadd għax nibża li ħanitlef ruħi, inqerra l-menu għax nibża li ħanitlef ruħi. Ir-reliġjon tagħna mhix reliġjon tal-biża', hija reliġjon ta' mħabba, mhix reliġjon ta' dover, dan li qed jgħidilna Ġesu. Jekk jiena niġi l-Knisja motivat mid-dover, għadni ma fimt xejn mill-fidi tiegħi. Niġi l-Knisja għax inħobb, għax nemmen li ħaniltaqa' ma' xi ħadd li ħabbni b'imħabba tal-ġenn. Għax irid niltaqa' ma' xi ħadd li nħobb. Immaġinaw, ħankunu saqajna fl-art. Ikolli għarusa jien ngħidilkom f'xi dwejja sejjer niltaqa' magħha, ħammur tax l-obbligu tiegħi għax l-għarusa tiegħi. Tħarsu lejn tgħiduli prosit kemm tħobba. M'hemmx imħabba hu. Tafu li nagħmlu l-istess ħaġa aħna ma' Ġesu. Ħammur il-Knisja xillum il-ħadd ta' ġeli ngħidu aħna l-qassisin, jiddispjaċini ngħidha, ħanqaddes ħaneħles, ħanisma' qudiesa ħaneħles. Kemm ikeraw. Ir-reliġjon peace.
mhux għatta mħabba. U din il-parabola tal-lum tispjegalna dan preċiż. L-ewwel it-tieni tifel la qallu iva mmur ta' ħassu obbligat l-missieru kien jaf li qed jgħid kitbax mhux jgħix l-imħabba, ma għrafx l-imħabba ta' missieru u iva dak nitħaq bieħu. L-ieħor kien aktar fejn nifsu, pa m'għandix apptit toġ tgħidli. Imbagħad x'għamel? Irrifletta. Ħaseb kemm iħobbu missieru. Ħaseb li missieru jridlu l-ġid. U qabad u mar. X'differenza hija? Jien, għalija qed ngħid, ma kulħadd isaqsieni, jien, kif jien? Jien niġi l-Knisja xi ħossni obbligat, niġi l-Knisja biex ma nagħmilx dnub mejjed. Jew niġi l-Knisja biex niltaq ma' min iħobbni. Niġi l-Knisja biex jinnoħroġ hemm barra nipprova ngħix dak li ngħid bħalqi. Ma nistgħux nibqgħu niġu l-Knisja u noħorġu barra u ngħidu kontra l-immigranti, ngħidu kontra l-minu inqas minna, nabbużaw fuq il-post tax-xogħol. Ma jistax ikun qed ngħixu kontradizzjoni. Ma nistgħux, maħniex insara veri. Jien ma nistax nippritka l-imħabba u noħroġ hemm barra u nweġġa' n-nies. Tgħidli ġiela għamilta, iwa ġieli niżbalja, kulħadd jiżbalja. Nipprova ma niżbaljax, però kulħadd jiżbalja. Però x'differenza li tiżbalja tgħidlu pa ma rridx tagħmel riflessjoni u tirritorna fuq kliemek. Dawn tkellimna fuq żewġ personaġġi, żewġ titfal. Però hemm personaġġ ieħor li ftit nitkellmu fuqu. Fil-bidu tal-Vanġelu tidu tinotawhom dawn dettalji, jgħidilnek kien hemm raġel li kellu żewġ tiliet. Fl-aħħar dan ir-raġel isir missier. Intom taħsbu li dan il-missier ma kienx jafu mill-uliedu? Taħsbu li dan il-missier ma kienx jaf li t-tifel l-ewwel wieħed xaqqallu ma rridx immur, kien missierhom kien jaf żgur li ħajbiddel il-fema l-ewwel wieħed għax kien jaf il-karattru tiegħu. U kien jaf li t-tieni wieħed li qallu mmur żgur, kien jaf li mhux ħajmur. X'għamel dan missier? Xorta qallhom it-tnejn, ara kemm iħobbna Alla ta'. U għandu dik il-paċenzja dan il-missier li mir-raġel sar missier li jistenna il-bidla tal-qalb tiegħi u tiegħek. Kieku aħna għandna dil-paċenzja ma' dawk ta' madwar, kieku jien għandi dil-paċenzja ma' dawk ta' madwar li nistennihom bl-imħabba li intihom jiena li jibdlu l-qalb tagħhom. Flok ma ngħajjat magħhom, flok ma nidajlhom, flok ma nkellemhom ħażin, flok ma nibathom. Kieku Ġesu jagħmel bħal ma nagħmlu aħna ma' min iweġġana kemm ilna aħna ġal-barmil taż-żibel kieku. Ma Ġesu dan il-missier jaf minn xi aħna magħmulin u jieħu paċenzja u jistennina u jistenna l-bidla tal-qalb tagħna. Biex nixbru dan kollu. Quddiem din il-parabola, x'għad tkun ir-reazzjoni tiegħi? Ħanaħseb ftit fuqha din, ħanipprova ngħix dak li llum għext l-Ewkaristija xi noħroġ mill-bibel barra. Hemm xi affarijiet fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, kif nittratta l-sħabi, kif nitkellem li ħanipprova inbiddilhom. Għax ma nagħmlux hekk. Kien ħarsu lejn il-qaddisejn din qed ta' kemm il-darba huma kollha nies illi meta ltaqgħu ma' Ġesu, midinba kbar illi meta ltaqgħu ma' Ġesu, meta għarfu bħal dan it-tifel, meta għaraf li missieru b'dak li qallu rridlu ġejt, biddel ħajtu. U l-qaddisejn dawn huma iltaqgħu ma' Ġesu u bidlu ħajtu. Jekk jiena niltaqa' ma' Ġesu ma nbiddilx ħajti għadni l-bogħod. Mela l-aħħar punt, il-Knisja u r-reliġjon mhijiex dover, idu naqtaw dil-kelma, mhijiex obbligu, mhijiex setta regoli, nagħmel it-tajjeb, ma nagħmilx hekk għax Alla jikkastigani, ma nagħmilx hekk għax immur l-infern. Hemmhekk jekk għadna f'dak il-fażi għadna ma fimna xejn. Hija relazzjoni ta' mħabba.
tar-ruħ tiegħi ma' dik ta' Alla. Din hija l-fidi tagħna. Jien immur il-quddiesa għax nemmen u noqgħod attent għall-kelma t'Alla u nirċievi l-Ġesu b'sinċerità nafx qed nirċievi, mhux ritmu l-ġisem ta' Kristu. U la ngħid grazzi u la nitkellem miegħu. Jekk għadna f'dak l-istat għadna eżis ħuti, mhux biex nċanfarkom ta' għax ġieli tiġri lili, kma nkunx konxu l-quddiesa ssir b'ritmu. U ġieli tqaddes u tidħol ġewwa tgħid jien qaddis. U la tkun taf li ltqajt ma' Ġesu, la tkun taf li tkun sab. U ġieli jiġrilna aħna fit-qarbin nirċievu l-Ġesu moħħna elf post. Nerġa' ngħidilkom l-aħħar punt u dejjem imma ġiet iltaq mal-arusa u toqgħod sejjer hekk. Ma tax fejn taħseb fil-fritorja u tilab bil-mowbel. M'hemmx imħabba. Li tiġri fil-familja tagħna kulħadd jilab bil-mowbel. M'hemmx imħabba. M'hemmx imħabba. Meta tonqos l-imħabba jiġi l-inkwiet u l-qalb tagħna ma tkunx ferħana. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. L-huma bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'knisja waħda, Disa Kattu. Skużawni da. Ħanerġa' nibdieh. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla. Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-telet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem b'fehom il-profeti f'knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra tad-nubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej għamil. Fakkarkom li għadha jibda s-sinodu wkoll tal-isfiet li hija ħaġa importanti ħafna mad-dinja kollha. Nitolbu għalhekk anke għal dan is-sinodu biex l-Ispiritu Santu jillumina l dak kollha li qed jieħdu sehem biex imexxu l-Knisja ta'. B'tama u b'fiduċja fl-imħabba infinita ta' Alla lejna hija u nresqu dawn it-talbiet tagħna. Missier ħanin li trid issalva lil bnedmin, ħeġġeġ il-ministri b'imħabtek biex qatt ma jieqfu jwasslulna l-kelma tiegħek li hija l-kelma tas-salvazzjoni nitolbu. Tolbu għal-mexxejja tal-popli sabiex ikunu ta' sosten veru lil dawk kollha li qed ibatu u jaħdmu għal paċi dejjiema nitolbu. Missier il-ħniena u Spiritu ta' Alla nitolbuk tinżel fuq il-membri kollha tas-sinodu biex fil-ħniena tiegħek jagħmlu d-dmir tagħhom u jagħtu lill-Knisja dak kollu li għandha bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Omna Marija tbierek il-familji tagħna lill-emarġinati u tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom nitolbu. Isma' talbna u Alla u itfa' fuqna l-grazzja tiegħek sabiex nikbru dejjem f'imħabtek, żomna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġob lilek biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bid-dejjem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġa' ġbart miegħek lil uliedek u d-dnub li kien xerret u bijet minnek u int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqadthom f'poplu u li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu, it-Tempju tal-Ispiritu Santu, għad tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissiebu aħna wkoll mal-tajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn tuqdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajl birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara l-ikla, ħajl kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Ġusepp u Nazzina Kassar li għalihom idin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk
għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mar-raġel taħħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Quddiem dan il-missier li tant iħobbna, dan il-missier li għandu imħabba kbira li jistenna il-qalb tagħna tinbidel. Ejjew b'imħabba, b'rispett, b'din ir-relazzjoni ta' mħabba l għandna miegħu nsejħulu billi ngħidu flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, żeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħareġ lejn dnubietna, żgħars lejn il-fiti tal-Knisja tiegħek, għatija islim u l-għaqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu.
U Ġesu kemm għandna x'nirringrazzjawk li għażiltna biex naħdmu fil-għalqa tiegħek. Għax dan ifisser li narfuk aħjar, dan ifisser li narfu kemm tħobbna. Dan ifisser li nivvalorizzaw aħjar ir-relazzjoni tagħna miegħek. Dan ifisser li aħna nsiru nsara maturi. Grazzi u Ġesu, għamel inkunu nis sinċiri, nis li mhux nitkellmu biss, imma naġixxu mhux għax obbligati, imma naġixxu għax inħobbu. Għax nafu li tridilna l-ġid, nafu li relazzjoni tiegħek magħna hija relazzjoni ta' mħabba. Li tixtieqna biss inkunu miegħek għall-eternità, għax għalhekk ħlaqtna u Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tolbuk tilqa' mulej dil-Ewkaristija li għadna kif irċivejna bimħabba u tagħmilna dejjem insara tajbin bi Kristu fidna. Għandi avviż importanti min-naħa tal-Hospice li jgħinu ħafna familji. Hospice Malta joffru servizz ta' kura paljattiva lil persuni morda bil-kanser, motor neuro disease, l-ALS, kif ukoll mart serju tal-pulmun, tal-qalb, tal-kliwi u tal-fwied fost l-oħrajn. Kull sena Hospice Malta jgħinu l-fuq minn 1300 familja f'Malta, kif ukoll f'Għawdex. L-għan tal-kura paljattiva huwa li taffi l-uġieħ u s-sintomi oħra tal-morda u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti, kif ukoll jingħata appoġġ lill-familjari tagħhom li jkunu għaddejjin minn dawn il-mumenti diffiċli. Dawn is-servizzi jiġu offruti kollha b'xejn. Ejjew ngħinu aħna wkoll. Illum fil-weekend fl-ewwel ta' Ottubru fil-parroċċi tagħna ser ikun xi volontira tal-Hospice Malta li ser ikunu qed jilqgħu d-donazzjoni ħdejn il-bibien tal-Knisja wara l-Qudisa. Inħeġġukom biex inkunu ġenerużi u ngħinu l-Hospice Malta aħna wkoll. Barra minn hekk, min jagħti donazzjoni se jkun qiegħed jgħin il-Hospice Malta biex jivolvi fis-St. Michael Hospice ġewwa post rinnovat f'Santa Verna. Minn barra li jkun jipprovdi servizz b'xejn fil-komunità, St. Michael's Hospice ser jkollu wkoll l-ewwel hospice inpatient unit ġewwa Malta. Grazzi mill-qalb tal-ġenerosità tagħkom u nawguralkom il-ġurnata tajba. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lilkom ilkoll.